F'kummenti lil One News, l-opinjonista Lino Spiteri jgħid li l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali ta' nhar is-Sibt kienu telfa kbira għall-Partit Nazzjonalista. B'mod ċar kienet telfa għall-Partit Nazzjonalista. Tilef tliet Kunsilli rebaħ marġinalment il-mosta, imma iktar minn hekk naqqas madwar 12,000 vot. U l-distanza bejnu l-Partit Laburista kibret għal 12%. Dik hija distanza kbira ħafna. U hija sinifikanti. Iżda f'termini ta' elezzjonijiet ġenerali dan ir-riżultat ma jfisser xejn. Lino Spiteri jfisser dan ir-riżultat bħala sinjar ċar mill-poplu li m'hemmx li Lawrence Gonzi meta qal li l-Partit Nazzjonalista ser jaħdem biex ikun viċin il-poplu. Dawn id-dikjarazzjonijiet saru għall-ewwel darba minn Lawrence Gonzi meta ġie konfermat kap tal-Partit Nazzjonalista f'elezzjoni interna li għalija kontesta huwa biss. Mill-banda l-oħra ma ngħidx li dan ir-riżultat huwa d-passira tal-elezzjoni ġejja għad baqa ħafna xi jsir l-ewnet, in-nazzjonalisti urew illi l-appell u l-ammissjoni illi għamel il-kap tagħhom 15 ilu illi mhumiex viċin il-poplu ftit ta' wkasa. Lino Spiteri jsostni l-elettorat li ma votax rid jagħti sinjal ċar lill-Partit Nazzjonalista. Mill-banda l-oħra għall-Labour Party wieħed irid jara iżjed progress fl-ammont ta' voti li jġib. Mela bejn issa u l-elezzjoni, illi ma nagħx li ħassir 15-il xahar jieħor jiena għax ma jistax ikun li l-Parlament jibda mdendel kif hu mdendel bħalissa. Imma bejn issa u l-elezzjoni issir meta ssir se jkun hemm ħafna xogħol li jridu jagħmlu ż-żewġ partiti. Ħa jkun hemm ħafna favur ukoll in-Nazzjonalisti għax qegħdin fil-Gvern l-aħħar xhur tagħhom jibdew jippruvaw isibu għaliex qed igergru n-nies diżjed in-nies tagħhom. Lino Spiteri jgħid li jkun hemm min huwa ċiniku u ma jemminx l-aħħar wegħdi tal-Partit Nazzjonalista għall-elezzjoni ġenerali. Iżda mbagħad ikun hemm ukoll min ikun konvint u jivvota lill-Partit Nazzjonalista. Għalhekk għall-elezzjoni ġenerali il-ġlieda bejn iż-żewġ partiti politiċi ser tkun waħda kbira.